Uffiċjal tal-Pulizija mill-Special Intervention Unit l-SIU ġie arrestat u interrogat minħabba li qed jiġi implikat fil-kasserju ta' leaks il-ħerġin mill-korp. Din l-istorja ta' leaks mill-korp tal-Pulizija kienet ġiet żvelata minn Net News ix-xahar li għadda u eventwalment kien ħareġ l-isem ta' Surġent Cherise Camilleri li issa qed tiffaċċja akkużi serji fil-qorti. Aktar tard kien tressaq sit ta' Jim li ġie akkużati li xaħħam lill-istess surġenta u issa l-investigazzjoni waslet sa' uffiċjal ieħor tal-Pulizija. Għalkemm ma kienx hemm konferma uffiċjali mill-korp, dan il-Pulizija ġie identifikat bħala Kurt Rizzo u jidher li wara l-interrogazzjoni dan l-uffiċjal ingħata il-police bail. Dan ifisser li hu nħeles imma jrid jirrapporta d-depow jekk jintalab jagħmel hekk. Mhux esklusi li l-istess uffiċjal ittestja pożittiv għad-droga. Jirriżulta wkoll li l-Pulizija sospendiet lil dan l-uffiċjal tagħha waqt li qed tinvestigah fuq suspetti li seta' għadda informazzjoni sensittiva lil traffikanti ta' droga. Kurt Rizzo kien jifforma parti mill-Special Intervention Unit, it-taqsima speċjalizzata li tissejjaħ f'operazzjonijiet delikati fosthom rejza droga u ħtif ta' persuni. L-SIU hija responsabbli wkoll mill-protezzjoni ta' persuni distinti, VIPs, u dawk li jkunu jeħtieġu protezzjoni minħabba riskju fuq ħajjithom. Sista għadu mhux ċar jekk dan il-każ hux marbut b'mod dirett mal-istorji li konna żvelajna f'Novembru jew jekk kienux leaks separati. L-eks surġent Cherise Camilleri li għandha 28 sena qed tiffaċċja akkużi fil-qorti dwar kxif ta' informazzjoni brabta ma' rejds tal-Pulizija. Is-sit tal-ġim kien Rud Buħaġar li jinsab mixli b'involviment f'organizzazzjoni kriminali.